Minn proġett pilota inħolqot sistema aktar effiċjenti għal sors ta' enerġija mill-baħar. Qed nirreferu għal proġett li ħadmu fuqu studenti u letturi mill-Istitut għall-Inġinerija u t-Trasport fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza, t-Teknoloġija u l-Arti l-MCAST bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST li taw 250,000 euro fondi biex jibda il-proġett. Ir-riċerka dwar dan il-proġett bdiet fl-2015 fejn madwar 6 letturi fl-imkien ma' grupp ta' 20 student identifikaw sistemi simili li saru barra minn xtutna. Fil-waqt li studjaw ukoll kif taħdem panella fil-baħar. Kif tlesta id-disin fl-2018 varaw is-sistema tal-bejn panella li skont id-data tat 8 kilowatt ta' enerġija biżejjed biex tipprovdi enerġija għal 4 sa 5 djar. Id-direttur tal-Istitut għall-Inġinerija u t-Trasport, Stephen Sammut, spjegalna kif is-sistema prototipa li tpoġġiet qrib kemuna f'gaġġa tat-ton kienet taħdem. Titrasmetti d-data din permezz tat-telemetrija biex aħna nirċievu kull 5 minuti nirċievu data minna kemm hemm xemx, kemm qed tiġġenera enerġija, il-baħar x'forza hu, r-riħ x'forza hu. Ridna niċċekkjaw għal nittestjaw li d-sistema kollha taħdem għax is-sistema il-components differenti ġew minn diversi postijiet, pereżempju l-panelli ġibnihom mill-Amerika għax dawn huma materjal li hawn Malta ma tantx intuża, mhumiex tas-silikon kif ikun normali, huma flessibbli huma allura tajbin għall-iskop tagħna. Is-Sur Sammut qal li l-pannelli tpoġġew direttament fl-ilma minħabba li l-ilma baħar iżomm il-pannella friska u tkun aktar effiċjenti. Infatti skont id-dejta juri li l-pannelli fil-baħar taw aktar enerġija minn dawk fuq l-art. Huwa qal li l-fond tal-baħar ma jaffettwax l-effiċjenza, iżda aktar ma jkun hemm kurrenti taħt l-istruttura, aktar tkun effiċjenti s-sistema. Interessanti li aħna qabbilna d-dejta ma' sistema oħra li għarmajna ħana wkoll bħala parti mill-proġett. Fuq il-reverse osmosis taċ-ċirkewwa. Hemmhekk aħna għamilna dis-sistema fuq reverse osmosis u qed inqabblu allura id-dejta li ġejja minn dis-sistema li qiegħda ġol baħar ma' sistema li qiegħda fuq reverse osmosis li ovvjament qiegħda tisħon bl-arja tal-madwar. U id-dejta li ġibna meta qabbilnihom bejniethom turi sinjali indikattivi u interessanti favur din is-sistema. Mill-istudju li sar fil-prototipa ġie identifikat li l-mod kif kienet marbuta ma kienx tiflaħ għal maltemp qawwi. Għalhekk sar xi tibdil fl-istruttura kif ukoll fis-sistema elettronika biex tkun tiflaħ tikkumbatti il-maltemp qawwi. Pereżempju, bħalissa fis-sistema l-ġdida kull pannella li ħajkonna l-40 pannella permezz tal-istudenti u lecturers tagħna se nkunu qed nagħmluhom bordura tal-stainless steel irriq apposta maħdum u ddiżinjat minn nistana stess biex huma jiġu aktar b'saħħithom strutturalment. Għamilna anke differenzi fis-sistema elettrika biex ċertu cables li meta fis-sistema oriġinali jinġibdu dawn ikunu aktar protetti minn ġbit u minn ħsarat. Ġifieri dak li tgħallimna fl-ewwel sistema se jkun fit-tieni sistema biex aħna naraw issa li jkollha aktar performance tajba fejn jidħol mal-temp. Il-ħsieb wara dan il-proġett huwa li l-istudenti jkunu aktar esposti għall affarijiet prattiċi filwaqt li joffri alternattiva biex l-enerġija rinovabbli tagħti lok għal inqas pejjeż għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna bl-aktar mod nadif. L-MCAST qed ikun minn fuq ta' quddiem għar-riċerka mhux biss lokalment imma anke fl-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.